L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin wera solidarjetà ma' One News wara li l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ħarab milli wieġeb il-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon fost oħrajn. One News u midja oħra konna mistednin mill-Partit Nazzjonalista biex insegwu konferenza tal-aħbarijiet li għamel il-Kap tal-Oppożizzjoni wara d-diskors tiegħu dwar il-budget it-Tnejn filgħaxija minn fuq in-net jew online. F'email il-Partit Nazzjonalista bat lil One News, il-partit immexxi minn Bernard Grech naqas milli stieden lil One News biex ikun preżenti biex jagħmel il-mistoqsijiet. Dan jista' jkun li kien il-każ għall-midja oħra wkoll, kif kienu biss 3 ġurnalisti li deru jsaqsu il-mistoqsijiet lil Kap tal-Oppożizzjoni f'indirizz li għamel barra l-Parlament wara li qara diskors ta' satejn dwar il-budget. Wieħed mit-3 ġurnalisti li għamel il-mistoqsijiet lil Grech kien tal-midja Nazzjonalista stess. Dwar dan kollu l-L-Iġm talab spjegazzjoni mill-Partit Nazzjonalista li qal li fl-istedina li bad dwar il-konferenza tal-aħbarijiet, il-partit stieden lill-midja segwu l-konferenza b'mod online jew minn fuq it-televiżjoni u mhux talab lill-midja li dan isir. Għal din it-tweġiba li biha l-Partit Nazzjonalista li tant jitkellem fuq il-libertà tal-espressjoni prova jiġġustifika dak li għamel meta kienu biss 3 ġurnalisti li marru jagħmlu l-mistoqsijiet, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin reġa' saħaq li l-ġurnalist għandu jsaqsi l-mistoqsijiet u jistenna tweġibiet. Kull tip ta' esklużjoni ta' ġurnalisti hija azzjoni inaċċettabbli u antidemokratika, saħaq l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li kritika l-fatt li l-Partit Nazzjonalista kellu jpoġġi kliem iżjed ċar fis-sejħa biex il-midja segwi il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Kap tal-Oppożizzjoni. L-Iġm qal li l-Partit Nazzjonalista lanqas ħaseb biex almenu l-ġurnalisti setgħu jsaqsu b'mod online kif ġieli sar. Fis-tqarrija l-Iġm żied jgħid li l-ġurnalisti kollha għandhom ikollhom l-istess opportunitajiet biex tassew nirrispettaw u nirrikonoxxu l-irwol demokratiku tal-ġurnalist. Saħansitra l-Iġm innota li l-Partit Nazzjonalista kellu jinduna li n-numru ta' ġurnalisti minn midja differenti ma derux u attendew biss 3 ġurnalisti għall konferenza tal-aħbarijiet tant importanti wara d-diskors fil-Parlament tal-Kap tal-Oppożizzjoni. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin temm jgħid li jittama li dan l-Att Deplorevoli ma jerġax iseħħ. Din mhix l-ewwel darba li Bernard Grech ħarab il-mistoqsijiet ta' One News. Qabel sar kap fil-kampanja tmexxija Nazzjonalista, saħansitra bodyguards ta' Bernard Grech imblukkaw imbuttaw lill-ġurnalist ta' One News. Dwar dan il-każ, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kien saħaq li l-ġurnalist m'għandux jiġi mblukkat. Ftit wara li ħal ġurament ta' Kap tal-Oppożizzjoni, Bernard Grech spiċċa wkoll ħarab mill-mistoqsijiet ta' One News u ddeċida li ma jweġibx biss il-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon.